Fil-qorti fiċ-ċivil biss hemm ma' 800 każ li qegħdin għas-sentenza. Ħafna minnhom ilhom snin u għalhekk il-Ministeru tal-Ġustizzja implementa bidla meqjusa bħala importanti ferm. Dan meta daħħal is-sistema tal-avukati mal-qrati magħrufa bħala court attorneys, avukati li jgħinu fir-riċerka u l-abbozzar tas-sentenzi. Id-Direttur Ġenerali tal-Qrati ta' Malta Frankie Merċieqa innota kif l-ewwel avukati iddaħħlu f'Ottubru. In-numru sa issa laħħaq 12 u hemm il-ħsieb li jkompli jiżdied. Hemm 800 każ li qegħdin sentenza. Mela l-ewlieni prinċipali fl-immedjat huwa li jinqataw dawn il-każijiet kollha. Hemm uħud minnhom ilhom snin twal ukoll għas-sentenza. Allora l-idea hi li l-ewwel il-Kort Attorney jibda jaħdem fuq dawk il-każijiet l-iktar antiki. Ħalli ssir iktar ġustizzja malajr kemm jista' jkun ma' dawk li ilhom jistennew. Merċieqa għamel enfasi li dawn il-Court Attorneys għandhom obbligi ta' xogħol xi jsegwu u fejn ma jkollhomx biżżejjed xogħol ma' mħallef wieħed jingħataw xogħol ma' ġudikant ieħor li jkollu xi sentenzi pendenti. Skont il-kuntratt iridu nsemmu li dawn għandhom l-obbligu li jiddraftjaw jabbozzaw mhux inqas minn 3 sentenzi fil-ġimgħa. Meta ngħidu sentenzi se jkunu digreti li tinkludi wkoll ir-riċerka, mbagħad jara l-ġudikant kif qassam ix-xogħol magħhom u kif jipperformjaw. Merċieqa nnota li s-sistema qabdet ritmu tajjeb b'numru tajjeb ta' sentenzi abbozzati minn dawn il-Court Attorneys. U nista' ngħid li matul l-ewwel xahar li kienu in full swing biex ngħidu hekk, għalkemm mhux kollha, kelli feedback li kienu ġew draftjati 120 sentenza. La darba tinqata l-lista ta' sentenzi blura, il-ġudikanti jkunu rashom mistrieħa li bl-għajnuna tal-Court Attorneys ikunu jistgħu jmexxu x-xogħol mingħajr dewmien. Merċieqa tenna li s-sistema intlaqet tajjeb. S'issa sejrin qudiem, il-ġudikanti kollha qegħdin kuntenti biha din is-sistema, l-amministrazzjoni qed taħdem tajjeb ħafna, il-Court Attorneys jidhru kuntenti anke mill-feedback li jkolli jien għax jitkellmu ħafna miegħi, nitkellem ħafna magħhom. U innota li jekk is-sistema jirnexxielha tilħaq il-miri ppjanati se jfisser sistema ġudizzjarja li tħalli l-frott mixtieq u ġustizzja f'waqta liċ-ċittadini.